Varist jaf ikun jibes ħafna ġifieri. Varist persuni jibes ħafna. Sawa. U persuna diffiċli ħafna taħdem miegħu. Mhux persuna faċli. Sawa. X'jagħmlu mhux faċli għalfejn huwa jibes? U intelligenti ħafna imma u pjuttost persuna diskret. U persuna diskret diffiċli ħafna taħdem miegħu. Għalix ma tkunx taffejjat miegħu jiddispeċini ngħid imma speċi jaf li nħobbu ta' ġifieri mhux seddejjaq li ngħidlek ġifieri. Imma għandu dik il-problema. Huwa jekk nifek sew huwa riġidu speċa jaf xiritu jaf x'numa l-parametri. Il-prinċipji tiegħu tafhom all-right, ta' Il-prinċipji tiegħu tkun tafhom u taf il-parametri ta' relazzjoni. relazzjoni. He's very predictable, ġifieri, ta' ġifieri mhux qed ngħid illi tipo ħajamil xi ħaġa unexpected jew hekk. He's very predictable. Okay. He's very predictable, imma diffiċli taħdem miegħu speċi. Tħobbu iktar mill-dak tal-Union Press, ġifieri. Le, ovvjament. Biex nikkonkludu. Le, ovvjament. Ma insomma, min kont ħatqata speċi illi u tipo u għall-ewwel tipo ma rridx naħdem u qasu ma rid li jien naħdem miegħu. Sawa. It-tnejn li aħna ma ridniex speċi. Għax inti ma sibx li inti xi cushion tas-suf speċ, Le, isma' ħanajdlek, ħafna nies jakkużawni li tipo għax il-Labor tipo laqli ħalqi għax tani ġol. U tipo mu vera xejn ta' u tipo vera ħanħu gost ossja li ħattini l-opportunità ngħid l-affarijiet eżatt kif ġraw ossja vera. Ma qabel mhux għax ħajlek le għax vera argument tajjeb u tipo qed nagħmel kritika lil nifsi ta' ġifieri wkoll. Ma nista' nispjega l-affarijiet vera b'mod informali u fil-ħin dal-mod. Allura vera tajjeb. Dik l-idea. U sowa jagħmluha tal-akkuża ġifieri għax hemm ħafna nies li jagħmluhom hekk li jalqulhom ħalqhom paga ġifieri. U sowa jagħmlu għal-akkuża għandha ssir kull darba ġifieri. U jien għandi niġi. Anka lejk, tajjeb li ssir l-akkuża biex. Ija, le, tajjeb li n-nies ikunu suspicious tiegħi għaliex hekk għandhom ikunu n-nies ġifieri. Fimt li jkunu suspicious għax jiena mħallas mill-gvern u għandi paga tajba. Ma l-verità li jiena meta bdejt jien qasbis kelli paga hemmhekk. Varist ma ridniex naħdem miegħu, jien ma rridx naħdem ma' Varist u jien għedtilhom ma rridx nieħdu x-xogħol speċi. U tipo mbagħad tipo huma kellhom problema kbira. Għaliex il-kunsil ta' qabel b'vendikazzjoni ma organizza xejn għall-festival għax kien tila l-Labor fil-gvern u għallu ma organizzaw xejn għax jgħid l-Labor fil-gvern jagħmlu kollox huma. U l-festival ma kien sa jsir, marru fuqhom il-publishers qalulhom mhux sa jsir il-festival. Da kulħadd jidaj għax ħajt il-sales, ovvjament, u hekk. Allura Varist kellu l-problema għax ħadd ma kellu l-ħadd min jagħmel il-festival. U jien ma rridx nagħmel il-festival għax Varist naf kif kemm hu antipatku u hekk, u vera antipatku, sorry, speċi jaf li nħobbu ma antipatku menu. Fuck it. U tipo ma rridx naħdem. Ma antipatku għalfejn għax għandu l-opinjonijiet li mor kontra. Le, u bnidem sew men, ma jien ġas bnidem diffiċli wkoll. Jien bnidem diffiċli wkoll, insomma. All right. U tipo ma kien issa taħdem il-ħaġa, fimt? U tipo insomma mbagħad kien hemm ħafna pressure biex tipo nagħmilha din il-ħaġa, il-festival ma kien sa jsir. U tipo tawni għattilhom x'huma ovvjament ma rridux jituni paga, ovvjament. Speċi kien volontarja l-ħaġa. Xiex li chairperson tal. Mhux ovvja, ma kienx xi ħaġa bil-paga di. Għax ħafna nies qed jaħsbu li jiena ġejt offrut, xi biċċa xogħol b'ħafna flus. Fimt? Da kellhom żobb. U tipo daħluni fija jien lili. Fimt? Qed titħaq oħti għax taf kemm il-wieħed żerżqet li wkoll. U tipo għattilhom l-ewwel ħaġa jien mhux se naħdem ma' Varist għax naf kemm hu diffiċli. U tu tipo jien mhux se nagħmel affarijiet b'xejn ma tarax men jien għandi x'nagħmel speċi.